Sema ieħor ma tafx għajr il-wiċċ tomma, dejjem safi bla nikta ta' ħajbura. Anqas xemx oħra li ftbismet f'omma li tieħu ta' kull dawl il-lown u s-sura. Kwiekeb tnejn biss u hemm ħarsi taż-żomma meta f'ħoġora tqiegħda l-omma jura. U waqt li l-onqa taqbdilha jew il-komma tiġbed minn sider bnin lona matmura. Tar-reba tal-bnedmin m'għandha ebda ħabar, anqas taf kif id-dmuħ minnhom jinxtara. L-omma biss taf hemm l-univers jinġabar. U minn dak l-univers ta' tjieba u dija li jiddeħelu fuq il-wiċċ ta' mara, Alla jixref u jitħaq lit-tarbija.